Il-Gvern se jagħti inċentiv il-produtturi u l-bejja biex il-prodotti li jkunu kważi skadu jingħataw għal bżonnijiet soċjali jew jinbijaw bi prezz orħos. Dan intqal Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refalo meta fil-Parlament ġew diskussi l-estimi tad-Dikasteru tiegħu. Il-Ministru semma wkoll kif is-sena d-dieħla se jiġu offruti inċentivi biex jiġu mejjuna l-bdiewa li jixtiequ jkabbru imma ma jistgħux minħabba nuqqas ta' raba agrikola. Hawnhekk ħabbar li se jibda proġett pilota li permezz tiegħu art se tiġi offruta inkluż lil bdiewa żgħażagħ. Tkellem ukoll dwar il-politika nazzjonali dwar is-sigurtà tal-ikel anke minħabba sfidi relatati mat-tibdil fil-klima. Neħtieġu pjan nazzjonali komprensiv għall-ilma tat-tisqija, pjan li jiżgura s-sigurtà tal-ilma, jisfrutta l-innovazzjoni u joħroq sistemi li jippermettu lill-agrikoltura tirnexxi anki quddiem dawn id-diffikultajiet. Il-Ministru kompla li fix-xhur li ġejjin l-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta flimkien mal-Korporazzjoni għas-Servizz tal-Ilma se toħroġ sejħa pubblika biex jimbnew impjanti f'pajjiżna biex ir-raħħala ikollhom fejn jarmu d-demel ħalli mhux biss dan jiġi ittrattat imma wkoll ipproċessat fi prodotti fl-ekonomija ċirkolari. Fl-istess seduta parlamentari tkellmet is-Segretarju Parlamentari fl-istess Ministeru Alicia Buġeja Sajt li fakkret fl-iskema ta' sussidji tal-fuels lis-sajjieda fejn din is-sena ġew investiti mal-1,000,000 euro. Hawnhekk ukoll innotat kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tawweġ il-fatti dwar is-setturi tal-agrikoltura u s-sajd hekk kif il-baġġ tas-sena d-dieħla qed jinvesti iżjed kemm fis-sajjieda kif ukoll fid-drittijiet tal-annimali b'total ta' 8,000,000 euro. Għamlet dan ukoll botta dwar id-dokument tal-Oppożizzjoni li ġie deskritt bħala bla sustanza. Dan huwa l-bejf li aħna rridu, din hija l-kwalità li se nibqgħu naħdmu għaliha. U għalhekk wieħed faċli jikkonkludi illi l-kap tal-Oppożizzjoni jidher li m'għamilx il-homework tiegħu sew. Jekk rid ftit beef, missu qabad id-dokument tal-budget u xtarru sew għaliex jekk ħajibqa' jistenna lill kollegi tiegħu biex jagħtuh il-beef u nibża li ħajkollu jaqleb vegetarian.